Nilqgħu magħna lil Dr. Lidja Abela. Il-lejla tajba, Dr. Lidja Abela. Insellem ukoll lil dawk kollha li qegħdin preżenti li qegħdin jattendu biħġarhom hawnhekk il-lejla kif ukoll lil dawk kollha li qegħdin isegwu permezz tal-midja soċjali. Merħba lilkom ilkoll għat-tielet attività politika taż-żgħażagħ Laburisti Together We Are. Illum format kemm xejn differenti hekk kif il-Prim Ministru bħalissa qed jattendi summit mal-komplement tal-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea f'Pariġi. Illum ser inkunu qegħdin naqsmu l-ħsibijiet tagħna ma' Dr. Lidja Abela. Ulla qegħdin f'din il-lokalità biex xieraq li nsellmu l-kandidati kollha tal-Partit Laburista fuq dan id-distrett. Nibdew b'Melkim Paul Aġuż Galja. Ian Borch. Alicia Buġeja Said. Naomi Kakija. Aaron Farrugia. Giulia Farrugia Portelli. Christopher Grima. Silvio Xkembri. Kif ukoll Flair N. Vella. Ser ngħaddu mill-ewwel sabiex insegwu dal-filmat qasir minn dalgħodu waqt id-dibattitu fl-Università. Kunu intom li tiddeterminaw it-triq ta' dan il-pajjiż. Jekk irridux immorru lura fil-passat jew jekk irridux nimxu għall-futur. Jekk hux ir-riformi jew il-partit li dejjem irreżista r-riforma, li dejjem ħabb l-status quo. Ivvutaw għal ambjent aħjar, ivvutaw għal kwalità ta' ħajja aħjar, ivvutaw għal aktar ugwaljanza, ivvutaw għal soċjetà fejn ikolkom sehem minna, ivvutaw għal aktar riformi, ivvutaw għal dak li temnu għal aħjar pjan. Ħudu li ma triq tixtiequ, imma ivvutaw għal Malta, ivvutaw għal futur tagħkom. Lidja, wasalna f'nofs triq f'din il-kampanja elettorali, kampanja li sa issa ġew proposti ħafna miżuri f'setturi differenti, setturi li primarjament iwiżnu lilna żgħażagħ u l-faxex kollha tas-soċjetà. Għall-futur isbaħ, x'inhuma r-reazzjonijiet tiegħek għal dan? L-ewwel nett nixtieq nirringrazzjakom ta' din il-merħba sabiħa hawnhekk ġewwa r-Rabat. Grazzi fuq kollox tal-merħba sabiħa li qed ittuna kull fejn immorru. Merħba li jimlewna b'tant kuraġġ u b'tant enerġija biex inkomplu naħdmu u biex inkomplu nwasslu il-messaġġ tagħna. Meta nkunu fost iż-żgħażagħ bil-forsi nkunu mimlijin bil-kuraġġ. Għaliex iż-żgħażagħ intom il-bennina tal-idejat, intom il-bennina tal-enerġija, intom il-bennina tal-perseveranza biex inkomplu imbidlu lil dan il-pajjiż. U nixtieq ukoll nibda billi nifraħ lil Forum Żgħażagħ Laburisti għal dawn l-attivitajiet li qegħdin jorganizzaw, illi qegħdin ikunu ta' suċċess, qed ikun hawn ħafna temi li qegħdin jiġu diskussi. Tant f'dettall, nifraħ anke lilek, Miguel, illi qed tipparteċipa f'din il-kampanja taż-żgħażagħ, tant suċċess. Proset, Miguel. Thank you. U xtaqt nibbaża dan l-ewwel interventi tiegħi propju fuq hekk. Fuq kemm dan il-moviment, kemm il-Partit Laburista kien minn dejjem irressaq idejat. Irressaq idejat biex ikompli jagħmel il-bidliet u jtejjeb il-ħajja tan-nies, itejjeb il-ħajja tal-familji, itejjeb il-ħajja tat-tfal, itejjeb il-ħajja tal-anzjani, itejjeb il-ħajja tagħkom iż-żgħażagħ u jtejjeb il-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin kollha kemm huma.
U nemmen iva li l-Partit Laburista qed iressaq qudiemkom pjan li huwa costed, pjan li huwa realistiku u li fuq kollox huwa pjan illi sejjejn lill-Partit Laburista jilħaq l-an tiegħu. U x'inhu huwa l-an tiegħu il-Partit Laburista għalfejn twaqqaf? L-an tal-Partit Laburista huwa dak li jaħdem favur in-nies. U ngħid dan b'wiċċi minn quddiem għaliex meta nħares lejn il-proposti tal-Partit Laburista naraw x'qegħdin inresqu l-qudiem u x'inhu huwa l-pjan tagħna. X'qegħdin inresqu l-qudiem. Il-pjan tagħna huwa dak illi ngħinu u nwiżnu min huwa l-aktar fil-bżonn. Il-pjan tagħna huwa dak illi noħolqu aktar spazji miftuħa biex il-familji jkunu jistgħu joħorġu u jgawdu mal-familja tagħhom. Il-pjan tagħna huwa dak illi ngħinu lin-negozji ħalli jkomplu jikbru, ħalli jkomplu jkattru l-ġid u ħalli jkomplu joħolqu aktar xogħol. Il-pjan tagħna huwa dak illi ngħinu lill-aktar koppji jħadnu tarbija f'idejhom. Il-pjan tagħna huwa dak illi nagħtu garanzija lit-tfal tagħna biex ikollhom l-aqwa opportunitajiet. Il-pjan tagħna huwa fuq kollox li intom iż-żgħażagħ tingħataw l-opportunità li tixtru l-ewwel residenza tagħkom. Dan huwa biss ftit mill-pjan illi għandna qudiemna, però dan huwa kollu testament ta' kemm il-Partit Laburista għandu fideh il-pols tal-poplu, ta' kemm il-Partit Laburista jisma' u jwettaq. U fuq kollox dan huwa testament ta' kemm il-Partit Laburista huwa partit tal-kredibilità. U ngħid hekk għaliex meta ngħidu li se ninvestu 700 miljun biex ikollna spazji miftuħa, in-nies jemnuna. Meta ngħidu illi se naqsu t-taxxa, in-nies jemnuna. Meta ngħidu illi se nerġgħu nżidu children's allowance, in-nies jemnuna. Meta ngħidu li se nerġgħu nżidu l-pensjonijiet, l-anzjani jemnuna. U meta ngħidu li se nżidu l-istipendi, li se nagħtukom 1000 għal 10 snin biex tixtru proprjetà tagħkom, u meta ngħidulkom li se nagħtukom 1500 euro biex tkomplu tistudjaw, intom iż-żgħażagħ temnuna għax aħna l-partit tal-kredibilità u magħna tafu fejn qegħdin. Grazzi, Dr. Lidja Bela. Kif semmejt diġà illum ser ikollna żgħażagħ li ser jaqsmu pubblikament il-ħsibijiet tagħhom magħna illejla. Infakrukom li tul din il-kampanja ser inkunu qegħdin niltaqgħu wkoll ma' kandidati żgħażagħ tal-Partit Laburista li tistgħu issiru tafu iktar bihom permezz tas-socials ta' żgħażagħ Laburisti @laboryouths.mt. Għalhekk ser nibdew bl-ewwel intervent tal-lejla mill-Ewroparlamentari Josien Kutajer. Aziza Lidja, Aziz Zaza, President Jorvin, Marija, l-Eżekuttiv u żgħażagħ kollha prezent u intom rabtin illi wkoll għażiltu illi tingħaqdu magħna. Tim b'saħħtu ta' kandidati żgħażagħ u oħrajn li għandhom ċertu esperjenza u tim ta' volontiera ma jaqtaw xejn. Żgħażagħ inkluż ta' 14 sena u iktar kemm nieħu gost nara iktar żgħażagħ jersqu l-qudiem għax iva dan huwa l-partit li għandu daru miftuħa għaż-żgħażagħ u daru miftuħa għaż-żgħażagħ mhux biss lejlet elezzjoni jew f'kampanja, iżda matul il-leġislatura kollha. U ma nistax ma nkunx gburija li qiegħda u konna nagħmel dan l-intervent f'attività taż-żgħażagħ Laburisti għax meta jiena tlaqt
il-mixja politika tiegħi bdejt propju wkoll fi żmien fejn kien hemm il-kampanja Start li kienet ta' pjattaforma għal żgħażagħ kandidati bħali. U għalhekk jiena ngħidilkom għamlu kuraġġ, illum forsi intom volontiera, immejja ħalli għada pedada narawkom ukoll kandidati. U hawnhekk nixtieq nirringrazzja wkoll il-Dr. Lidja Bela illi hija eżempju ċar ta' kif il-Partit Laburista u persuni fiħdanu ma jarawx iż-żgħażagħ bħala token, iżda jagħmluhom kuraġġ u jsostnuhom. Meta jien kont għadni nibda l-mixja politika tiegħi, Lidja kienet tiġi fuqi u fuq żgħażagħ oħra u tagħmlilna l-kuraġġ u ta' dan ngħidlek grazzi. Hawnhekk għan eżempju ċar ta' Mart il-Prim Ministru li flimkien mal-Prim Ministru tagħna kontinwament jaħdmu bil-fatti biex jaraw aktar żgħażagħ jingħaqdu magħna biex jagħtu futur aħjar liż-żgħażagħ tagħna. U fil-waqt li dal-għodu ma kontx preżenti għad-dibattitu tal-Università għax madni studenta iktar, jiena wkoll kont studenta u ħadd gost nara diversi studenti hemmhekk preżenti u lill-Prim Ministru viżjoni tant ċara għaż-żgħażagħ u Malta u għawdex-xara tagħna. Viżjoni illi ma taqafx biss ma' żieda tal-istipendji li hija importanti imma tmur lil minn hekk. U għalhekk burija li nimmieli ta' fiħdan dal-partit, il-partit li huma miftuħ għaż-żgħażagħ u partit li dejjem kien minn ta' quddiem f'dar rigward. Tajjeb li nsemmu ftit ċertu miżuri imma wkoll proposti illi qed nisimgħu. Meta nitkellmu fuq iż-żgħażagħ, l-ispazji pubbliċi, l-ispazji ħodor ukoll huma importanti. Meta nitkellmu fuq iż-żgħażagħ, il-ħiliet diġitali u hemmhekk Malta trid tkompli tkun minn ta' quddiem fejn tidħol il-qalba diġitali li anke bħala Unjoni Ewropea qed naħdmu fuqha, aħna rridu ngħinu liż-żgħażagħ tagħna u l-tfal tagħna biex meta jsiru żgħażagħ ikollhom dal-ħiliet. U dan jiggwadanja minnu iż-żgħażagħ, in-negozji u s-soċjetà in ġenerali. L-estensjoni tal-tablets, tal-lotija tat-tablets b'xejn, tal-laptops b'xejn, dawn huma kollha importanti. Miżura wkoll li tħabbret mill-Prim Ministru s-sibt li għadda ġewwa s-sanna ta' Għawdex rigward kumpaniji li jiftħu f'Għawdex illi jiffukaw fuq il-qasam diġitali li se jingħataw iktar inċentivi. Bibti għaj, dawn kollha huma miżuri importanti u lilkom żgħażagħ hawnhekk inħeġġiġkom biex tersqu wkoll lejn is-settur tan-negozju għax anke hemmhekk irridu naraw iktar żgħażagħ li jingħataw opportunitajiet u iva dal-gvern intom x'ħaddiema jew intom sejrin għas-self-employment jew għan-negozju, dal-gvern jekk jingħata l-fiduċja se jkun ta' spalla magħkom. Imma dal-partit minn dejjem ma ħares biss lejn l-aspett ekonomiku li importanti, imma lejn l-aspett holistiku tal-persuni, għax aħna nies ma narawhomx bħala voti, ma bħala persuni, rispettivament minn huma u mill-kulur politiku tagħhom. Il-proposta relatata mal-IVF, proposta ferma l-qalbi u ċertament li tantu tant żgħażagħ li beħsibhom iwaqfu familja, tantu tant żgħażagħ li jista' jkun kellhom problemi jilqgħu ċertament biħġarhom. Għax aħna l daw il-persuni ma ngħidulhomx issieħbu mal-partit politiku jekk ma jistax ikollkom tfal, bil-qalb kollha nieħdu gost jekk issieħbu, imma l daw il-persuni ngħidulhom we'll be with you all the way. Aħna ngħidulhom daħħalna l-IVF se nkomplu nsaħħuh. Aħna ngħidulhom ħankunu magħkom u mhux se naqtaw qalbna minnkom. L-istess child care b'xejn u l-estensjoni tiegħu. Għax aħna npoġġu valur ukoll f'ħidma li mhijiex ekonomika u din hija importanti. Il-garanzija ta' tfal, semmita Dr. Abela hawnhekk ukoll tant importanti, daw tfal xi darba jsiru żgħażagħ ukoll. Iżda tant proposti illi ħankomplu qed naħdmu fuqhom u jiena hawnhekk illum ngħidilkom għal darb'oħra kunu magħna lon it-triq. Dan huwa il-partit li verament iż-żgħażagħ ma jużawhomx bħala token politiku ma qed ipoġġihom fiċ-ċentru. Intom li kontu dal-għodu fid-dibattitu tal-Università
intom li ntqajtu mal-Prim Ministru fl-istituzzjonijiet edukattivi jew għadkom ħadd intaqgħu. Tafu xi jfisser dal-partit u lill-Prim Ministru Roberta Bela u t-tim ta' kandidatu b'saħħtu illi għandu se jkunu hemm għalikom għax iva intom iż-żgħażagħ u l-koll kemm aħna li rridu futur sabiħ għal pajjiżna, rridu nkomplu naħdmu biex fis-26 ta' Marzu li ġej ningħaqdu għajta waħda ta' Malta u għawdex flimkien. Grazzi. Grazzi, ser naddu issa għal Amanda Kossaj. Grazzi. Jiena attivista mill-qasam tal-drittijiet LGBTIQ u ħanitkellem ftit minn din il-perspettiva. Però ma nistawx nitkellmu dwar dan it-topic mingħajr ma nsemmu il-progress enormi li sar f'dawn l-aħħar snin f'dan il-qasam. Żwieġ ugwali għal koppji gay, adozzjoni minn dawn il-familji, is-servizz tal-IVF li jingħata lil koppji magħmulin minn żewġ nisa, servizzi għal persuni transgender, il-liġijiet bħal il-Gender Identity Act, liġi li tipproteġi lin-nies intersex u liġijiet oħrajn illi pereżempju kontra il-conversion practices. Dawn l-affarijiet kollha waslu biex Malta f'dawn l-aħħar snin ilħaqna il-quċċata tal-Ewropa f'dan il-qasam. U għalhekk ġieli jkun hemm min jiġi fuq u jgħid li imma m'intomx kuntenti, m'għandkomx biżżejjed issa. Iva, aħna kuntenti żgur. Għax meta tara fejn konna 10 snin ilu illum Malta kompletament differenti. Però minkejja dan xorta għad fadal xisir f'dan il-qasam. Per eżempju, proposta li nixtieq insemmi li tolqot lili personali jiena bħala mara trans. Il-bieraħ ħarġet il-proposta illi gender confirming surgeries se jkunu qed jingħataw lilna bla ħlas. Dawn l-interventi huma importanti ħafna għal nies trans għaliex isalvaw il-ħajjiet u għal ħafna nies li jkunu għaddew minn dbatijiet personali. Għal ħafna nies l-ispiża hija projbittiva, allura il-fatt li dan ħajkun qed jingħata ħajjin ħafna lil din il-komunità. Topic ieħor li laqatni huwa dak li il-proposti li ħarġu rigward is-saħħa sesswali. Kien hemm diversi proposti mill-iktar waħda li laqtitni kienet rigward loti tal-PrEP u l-PEP li huma mediċini li jgħinu biex nipprevjenu l-HIV. Jiena m'għandix esperjenza diretta magħha din, però naf xi tfisser illi ikollok dik l-istigma li jkollok timbru fuqek illi n-nies iħarsu lejk u iwarbuk jew ma jkunux jridu jkellmuk. U issa wasal il-ħin u ilna diġà naħdmu bħala attivisti biex il-timbru tal-HIV nippruvaw neliminawh. L-aħħar proposta li nixtieq insemmi hija dik rigward l-LGBTIQ Hub. Hemm bżonn ħafna support fil-komunità tagħna, però nixtieq ukoll minn hawnhekk insemmi l-organizzazzjonijiet volontarji li jagħmlu ħafna xogħol minn jeddhom. U nittama illi dan l-LGBTIQ Hub ikun qiegħed jagħti support lilhom ukoll biex ikomplu bix-xogħol tagħhom. Inħarsu ftit il-qoddim, ovvjament irridu nkomplu flimkien insibu soluzzjonijiet biex innaqsu diskriminazzjoni u xi ħaġa li semmiet fid-dibattitu li sar iktar kmieni illum kienet dwar riformi fl-edukazzjoni fuq is-saħħa sesswali u l-sesswalità. Ħadd gost nisma' il-maġġoranza tal-partiti qablu fuq dan għaliex hekk irridu biex issir verament bidla li għandna bżonn. L-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid, illum qegħdin hawnhekk fil-sena 2022 u għadek tara kandidati ma' partiti differenti illi bunur iħossuhom ma nafx għala jgħidu illi jopponu dan il-progress kollu.
u mbagħad jiġu hawn u jippretendu s-sapport taż-żgħażagħ. Meta aħna nafu biċ-ċar illi iktar ma jgħaddi żmien il-persentaġġ ta' persuni LGBTIQ qed ikompli jiżdied għaliex in-nies qed iħossuhom iktar safe, iktar komdi jgħixu f'dan il-pajjiż illi qed jagħtihom is-sapport. Grazzi. Grazzi, Amanda, ser naddu issa għal Kert Mikallef. Kert huwa żagħżugħ ta' 26 sena jaħdem bħala IT officer u jikkomunika permezz tat-teknoloġija. U għalhekk li llejla ser nisimgħu l-intervent tiegħu irrekordjat. Dr. Lydia. I am Kurt Mikallef. I am 26 years old and I work as an IT support at Agency Support. I want to say that I am really grateful for this government because people with disabilities have more opportunities to be employed. People with disabilities try to increase their skills by studying post-secondary and also by taking private courses in various sectors such as IT, catering, arts, music and more. It would be appreciated if they are supported and courses are as inclusive as possible to make their wishes come true. I also would like to add that people with disability try to be as independent as possible, therefore transport should be convenient and accessible for wheelchair users and at a reasonable rate. I created a website where you can find services that people with disabilities living in Malta use such as CRPD and Agency Support. Also, this website will have a section for private services which are used by people with disabilities such as speech and language pathologist, physiotherapist, and occupational therapists. This website is still work in progress. Thank you for your time and consideration. Kurt Mikallef. Grazzi Kert, naddu issa għall-intervent li jmiss mill-kandidat tal-Partit Laburista, Dario Vella. Grazzi ta' din il-merħba mill-isbaħ ġewwa Rabat li Dr. Lydia Bela u nsemmu wkoll il-Prim Ministru li qed fuq xogħol fuq ħidma fl-Ewropa għal pajjiżna wkoll. Emnuni ninsab emozjonat nagħmel dan id-diskors illejla. Emozjonat għaliex 7 snin ilu għaddejt minn esperjenza kera ħafna fejn kont involut f'inċident ta' traffiku ikraħ li mhux biss kont fil-periklu li nitlef ħajti iżda wkoll għajt b'diżabilità permanenti. Qed ngħidlek mhux biex titħassruni jew tgħiduli miskin, iżda biex nirringrazzja lill-Partit Laburista li żgħażagħ u nies bħali baqa' itihom l-opportunità. 4 snin wara dan l-inċident ikkontestajt it-tieni darba l-elezzjonijiet tal-Kunsillu Lokali u grazzi għal residenti tal-Mellieħa u Manikata ġejt elett ukoll sindku tal-lokalità tal-Mellieħa, l-iżgħar sindku li qatt kien hemm fil-lokalità. Dak huwa il-Partit Laburista li llum il-ġurnata wkoll qiegħed hawn qudiemkom 2 u nofs wara 2 u nofs li b'responsabilità u b'umiltà bqajt naħdem rib kulħadd u grazzi għal Robert Abela, grazzi għal Partit Laburista, illum ninsab hawn fostkom bħala kandidat ġdid żagħżugħ fuq 12 u l-10 distrett. Ma tistax ma tkunx gburi li tagħmel parti meta tkun żagħżugħ minn din il-plattaforma ta' żgħażagħ Laburisti. Żgħażagħ li tajjeb infakru li kienu fuq ta' qoddim fuq ċertu issues ta' importanza fuq livell nazzjonali. Niftakru fil-vot tad-divorzju. Kienu żgħażagħ Laburisti li ħarġu favur id-divorzju ġewwa pajjiżna. Niftakru wkoll il-vot 16 li llum il-ġurnata ħafna minnkom grazzi għal Partit Laburista, grazzi għal liġi ġdida ħajjivvotaw għall-ewwel darba. U riċenti wkoll grazzi għal żgħażagħ Laburisti li ħadmu biex tidħol il-liġi tal-kannabis. Ħafna drabi kien hemm min kien xettiku fuq dawn l-affarijiet, però bid-dialogu u bl-impenn taż-żgħażagħ Laburisti
bqajna għaddejjin biex dawn illum il-ġurnata seħħew ukoll. Semmejna l-LGBTIQ ukoll kienu wkoll żgħażagħ laburisti li baqgħu jaħdmu biex ikollhom id-drittijiet tagħhom ukoll. U għalhekk illum il-ġurnata ma nistgħux ma nagħtux is-sapport tagħna lill-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista. Ħadd ieħor irrid li joħdilna l-kwartieri ġenerali. Il-messaġġ tagħna jibqa' dejjem wieħed. Mhux talli ma teħdunniex id-dar naturali tagħna, talli dik id-dar naturali ħad tkun id-dar ta' eluf ta' mijiet u żgħażagħ Maltin u Għawċin biex ikomplu jingħataw opportunità u jsemmaw leħinhom biex inkomplu nimxu ninvestu fil-futur mhux biss ta' pajjiżna imma anke taż-żgħażagħ. Il-messaġġ tiegħi huwa wieħed, speċjalment li żgħażagħ li ħajvutaw l-ewwel darba, rajna l-kredibilità ta' dan il-Prim Ministru, rajna l-kredibilità ta' dan il-partit f'dawn l-aħħar 9 snin, spon speċjali f'dawn l-aħħar sentejn. Li għalkemm waqt żmien pandemija, it-tim ta' Robert Abela baqa' jaħdem, baqa' jkun qrib il-poplu Malti Għawċi kollu fejn ħadd ieħor ħoloq politika ta' awsterità li jitfa' il-kontijiet għoljin fuq iċ-ċittadin. Il-Prim Ministru refa' dak il-pis kollu fuqu u kompla jinvesti fil-poplu Malti Għawċi kollu. Għalhekk l-aħwa inaqdu magħna, kunu parti miż-żgħażagħ laburisti, kunu parti biex fis-26 ta' Marzu iva, il-Partit Nazzjonalista għalina kunu l-bidla. Aħna nagħtu bidla biex inkomplu niġġeddu f'dan il-pajjiż, nagħtu bidla biex ikun hemm kapu tal-Oppożizzjoni ġdid wara 26 ta' Marzu u għalhekk biħġarna li naqdu l-kol flimkien biex fis-26 ta' Marzu noħorġu fis-26 ta' Marzu noħorġu u nivvotaw il-kandidati kollha, kandidati żgħażagħ, kandidati tal-esperjenza biex fis-27 ta' Marzu nqumu u jkollna mandat b'saħħtu, mandat ta' 5 snin oħra immexxi minn Robert Abela. Grazzi lil kulħadd. Grazzi Dario, ngħaddu issa l-intervent ta' Michela Paċ. Dr. Abela, grazzi l-Żgħażagħ Laburisti dan l-opportunità. Jiena studenta universitarja u ma nistax ma nibdix il-lejla billi ma nagħmilx aċċenn għal konflitt li għaddej bħalissa mill-Ukrajna u mir-Russja li bla marrit anka taħseb titfuqu jimlik bċertu inċertezza għal-futur. Nittama li dan il-konflitt jiġi risolt mill-aktar fis possibbli. Iżda kif qed insemmi l-futur, il-futur hija tema prinċipali għal dan il-partit. Bħala student universitarja llum kelli ċans insegwi mill-qrib id-dibattu universitarju li ġie organizzat, kelli ċans li nisma' u nixtar il-mexxej dak kollu li kellhom jgħidu l-mexxejja tal-partiti politiċi u nistqar li għalkemm bħalissa mad-dinja internazzjonali hemm ċertu inċertezza fuq il-futur, intlejt ċertu b'kuraġġ għad-direzzjoni li għandu l-Prim Ministru Robert Abela biex wassalna f'dan il-pajjiż. Huma ħafna dawk il-proposti li ġew imresqa mill-Partit Laburista fuq qosma differenti ma f'dan l-intervent kien tal-lejla nixtieq naqsam magħkom il-ħsibijiet fuq żewġ qosma partikolari. L-ewwel qasam importanti, il-qasam tal-edukazzjoni. Kif jaf kulħadd, l-edukazzjoni hija ċ-ċavetta għal futur aħjar, iċ-ċavetta li tgħinek sabiex titjieb u tkun persuna aħjar milli kont il-bieraħ. U ninsab kontenta ferm li nara partit li dejjem jinvesti fina żgħażagħ, dejjem jagħtina aktar opportunitajiet u dejjem inċentivi sabiex intejbu l-ħiliet tagħna u anke jkollna edukazzjoni aħjar. Il-qasam ieħor li huwa għal qalbi ħafna huwa il-qasam tal-ugwaljanza. Storikament kien dejjem il-Partit Laburista li jemmen fil-mara, kien il-Partit Laburista li tal-vot lill-mara u jemmen fil-kapaċitajiet tagħha. Tul il-mandat ta' Gvern Laburista f'dawn l-aħħar 9 snin sar ħafna f'dan il-qasam. Child care centers b'xejn, il-mara nagħtat aktar inċentiv u ġiet iktar xpronata sabiex toħroġ fid-dinja tax-xogħol, sabiex anke tikkontesta elezzjonijiet ġenerali u jiena
nintalab kuraġġ li nara daqshekk kandidati n-nisa u żgħażagħ li jersqu l-qudiem sabiex huma wkoll jagħtu l-kontribut tagħhom lis-soċjetà Maltija. Skuża. F'dan il-qasam, kif kont qed ngħid, ma nemmen li qatt baqa' ħafna xisir kif qal propju l-Prim Ministru. Imma nemmen li jekk fis-26 ta' Marzu naqdu l-kol flimkien sabiex nagħtu mandat ieħor il-Gvern Laburista, se nkomplu nimxu aktar il qudiem f'dan il-qasam u f'bost toqs moħra. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna Michela, naddu issa għall-intervent li jmiss minn kandidat ieħor tal-Partit Laburista din id-darba nsejħu lil Clyde Caruana. Dr. Abela, sellem il-kulħadd preżenti hawnhekk illejla u dawk li qed isegwuna. Qabel xejn irid nifraħilkom ta' din l-attività tal-organizzazzjoni għax iġib li nostalġija ta' madwar 18 sen ilu, meta anke jiena wkoll kont nagħmel parti mill-Forum Żgħażagħ Laburisti dak iż-żmien bħala President. So allura nifirħilkom għaliex wara 18-il sena din il-fera għadha b'saħħitha u ħajja. Hekk dalgħodu meta kont qed nipprepara ftit ħsibijiet għal-lejla kont jgħid bil-qiegħda ħdejn kollega tiegħi li jgħinuni fil-kampanja elettorali u propju qbadtu kien jagħti iħares fuq TikTok kien qed ifittex u kien jgħid fuq il-profil ta' ċertu Valeria Shevchenko. Din hija tfajla Ukrena u nistidinkom il-lejla forsi tidħlu ftit fuq TikTok illi propju jsegwuha madwar u skantajt 60 miljun ruħ. Tfajla tal-età tagħkom di. Għandha nies isegwuha aktar milli għandu il-President Ukren u dak Russu it-tnejn li huma f'daqqa. Din it-tfajla tieħu ritratti sa ftit tal-ġimgħat ilu kienet tieħu ritratti tal-ilbies, tar-ristoranti li żżur, tal-ħwejjeġ li tilbes. Illum qed tieħu ritratti ta' tifrik, ta' nies ibatu, ta' nies li qed jaqilgħu saqajhom sabiex isibu destinazzjoni fejn jistgħu isibu ftit paċi u sigurtà. U kien propju għalhekk li ħadd pjaċir nisma' dan l-intervent qabel għaliex propju juri li żgħażagħ ukoll jinteressom minn dak li qed jiġri madwarna. Aħna ninsabu f'dinja bħal ħaddieħor, tep li ngħidu li kif kull ma jinsab il-bot minna, sa ftit ilu kien hawn ukoll qalu li titjir id-diretti minn Malta l hemmhekk madwar 2 u nofs. Qed nitkellmu fuq x'imkien fejn illum hemm konflitt illi huwa ġol-Ewropa. U għalfejn qed insemmi dan kollu. Qed insemmi dan kollu għaliex meta nkun qed nintaqa' man-nies bħalissa kulħadd jitkellem fuq dan is-suġġett, kulħadd filgħaxija jixel it-televiżjon sabiex isegwi dak li qed jiġri. U għalfejn qed insemmih. Qed insemmih għaliex dan kollu għandu wkoll rabta mal-mod ta' kif qegħdin ngħixu aħna u ta' kif ħankunu qegħdin ngħixu aħna fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Din mhijiex gwerra biss ta' fejn jaqgħu il-bombi jew ikun hemm it-tankijiet, jew ta' fejn issa żgħażagħ fejn qabel kienu jitkellmu fuq il-PlayStation jew kif se joħorġu fuq id-divertiment jew fuq ix-xogħol imissa qed ikollhom jidraw jaqbdu l-armamenti bidejhom, mhix xi ħaġa tek biss. Imija wkoll gwerra qed tispiċċa ekonomika. U dan kollu ikollu impatt fuqna wkoll. Qegħdin naraw kif iż-żejt il-prezz tiegħu qed jola, qegħdin naraw kif iċ-ċereali il-prezzijiet tagħhom qegħdin jolew, u qed insemmi dan kollu mhux biex inbeżza, ma biex kif l-istudent universitarja qabel qaltina dan huwa żmien ta' inċertezza
aħna dinaw sabiex nagħtu iċ-ċertezza. X'man qalax f'dawn is-sentej. X'man qalax f'dawn is-sentej. U jgħid propju għaw il-lejla sabiex inkompli ntenni l-messaġġ kif dawn is-sentejn ħadna ħsieb illi nipproteġu l-eluf ta' ħajjiet u sa kif ukoll proteġejna l-għajxien ta' kulħadd, hekk ukoll f'dan iż-żmien se naraw illi iva nipproteġu l-għajxien tal-Maltin u l-Awċin. U dan se nagħmluh propju għaliex il-futur tagħkom hawnhekk kollha huwa l-futur ta' dan il-pajjiż. U jekk hemm xi ħaġa li hija l-qalbna hija propju il-futur ta' dan il-pajjiż. Għalhekk nappellalkom sabiex għas-26 ta' Marzu intom, sħabkom u daw kollha li tafu toħorġu tivvutaw u se tivvutaw mhux biss biex jerġa' jiġi konfermat il-Partit Laburista fil-Gvern, iżda sabiex tassiguraw illi ankintkom ikollkom is-serħan tal-moħħ illi fit-tmum ta' dan il-pajjiż hemm min jinteressa ruħu mill-għajxin tagħkom għax-xhur u għas-snin li ġejjin. Nirringrazzjakom. Grazzi, ser naddu issa l-aħħar intervent tal-lejla tal-uffiċjal politiku ta' Żgħażagħ Laburisti Miguel Kawki. Grazzi tal-attendenza tagħkom il-lejla, grazzi Dr. Abela tal-li jogħġbok tingħaqad magħna l-lejla. Aħna żgħażagħ ma nifqux naħsbu dwar il-futur, għax għada nibnuh illum u billum. Il-kol kemm aħna għandna ambizzjonijiet u ta' kuljum naħdmu biex dawn l-ambizzjonijiet niksbuhom. Narfu li ħajjitna saret aktar minn qatt qabel interdipendenti fuq xulxin. U narfu li fl-uniċità tagħna kull wieħed u waħda minna dan il-pajjiż u moni b'talent kbir. Mhumiex id-differenzi ta' bejnietna illi jgħoddu, għax dak li għaqadna u ferm ikbar. L-okkażjoni ta' elezzjoni ġenerali hija mument ta' deċiżjoni kollettiva. Li fija aħna żgħażagħ flimkien ma' soċjetà ġenerali nażlu dwar il-futur ta' pajjiżna, nażlu fuq dak li għaqadna, nażlu fuq l-ambizzjonijiet li għandha jkollha Malta u fuq kif dawk l-istess ambizzjonijiet se niksbuhom. Għalhekk li kampanja tagħna hija Together We Are, għaliex kull wieħed waħda minna għandu sem minn din id-deċiżjoni. Bħalma ħafna minnkom kellkom sem meta aħna bħala Żgħażagħ Laburisti għamilna eżerċizzju li bih samna ħsibijiet tagħna biex nadduhom il-partit biex hu jkun jista' jikkomponi l-manifest elettorali li se jiġi ppreżentat għada. La darba insemmi l-kampanja tajjeb nagħmel parentesi żgħira u infakkarkom biex tirriservaw id-dati ta' 19 u 22 ta' Marzu għaliex dawn id-dati ser ikollna pre-election party u rally għaż-żgħażagħ. Biex nikonkludi, għax il-kelima ta' qabli jeżawrixxew ħafna temi. Biex nikonkludi, l-istedina tagħna hija għalikom flimkien nistgħu nibnu futur sabiħ. Nirringrazzjakom. Grazzi Miguel. Dr. Abela nistiednek tgħaddi r-rimarki u tweġibiet tiegħek. Kemm ħadd pjaċir nisma' l-interventi tagħkom iż-żgħażagħ dejjem titkellmu fuq temi differenti b'tant ħsieb u b'tant profondità. Lilin minn diskors politiku dawn il-proposti li semmejtu intom il-koll semmejtu tkellimtu dwar proposti li qed iressaq il-qudiem il-Partit Laburista. U lilin minn sempliċi kliem
wara kull proposta illi qegħdin inresqu hemm wiċċ uman. Wara kull proposta hemm persuna, hemm persuni u hemm familji. Tafu minn hemm wara kull proposta li qegħdin irresqu qudiemkom, hemm dik il-kopja illi tkellmet magħna u fajnejja rajna id-dwejja u dbatijiet illi ħasset meta għamlet proċedura tal-IVF illi spiċċat mingħajr suċċess. U meta konna ħdejhom ħassejna li quddiem dawn ir-realtajiet irridu nagħmlu xi ħaġa. Għalija Ġorġa hija d-dinja tiegħi. U allura bħala bħala mara, bħala persuna, nemmen illi meta nkunu qegħdin nisimgħu dan ir-realtajiet irridu nagħmlu xi ħaġa. Ma rridux naqgħu fil-medjokrità u ngħidu jew inwaħħlu f'ħadd ieħor u hija ġara hekk għax x'ħadd ieħor għamel hekk. Le, aħna rridu nkunu il-moviment tal-bidla. Konna, għadna, u se nibqgħu nkunu il-moviment tal-bidla. U għalhekk gburija li llum nista' nider quddiem din il-koppja u ngħidilhom illi aħna se nkunu hemmhekk għalikom. Aħna magħkom. Aħna rridu nagħtukom l-aqwa teknoloġija moderna biex tiksbu l-ħolma tagħkom. U dan se nagħmluh fl-ewwel mitjum tal-leġislatura tagħna. U aħna gburin għaliex meta nħarsu lejn il-proposti tagħna nafu li qegħdin inresquhom biex ngħinu lil ħadd ieħor jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Biex ngħinu lil kulħadd jilħaq u jaħtaf l-opportunitajiet li hemm. Meta kont għadni żagħżugħa bħalkom, jiena kelli 15-il sena, kont noħlom li nidħol il-Junior College. Kont noħlom li nidħol l-Università. Kont noħlom li nsir avukat u jkolli l-ewwel klient u nidħol il-qorti, niddefendih quddiem il-qorti. U grazzi għall-Gvern Laburista illi tagħna l-edukazzjoni b'xejn, illi tagħna l-istipendji, dawn il-ħolm tiegħi saru realtà. Imbagħad wara iżżewwiġt u kelli ħolma li ikolli familja u ħlomt li jkolli tfal u kelli lil Ġorġa. U llum noħlom li l-ħolm tagħha isiru realtà. U jiena konvinta illi intom iż-żgħażagħ kull wieħed u waħda minnkom hawnhekk għandkom il-ħolm tagħkom, kollha bil-ħolm differenti tagħkom. U allura nixtieq illi nwassal dan il-messaġġ u d-diskors tiegħi f'dan il-kuntest. Kemm huwa importanti il-vot tagħkom nhar is-26 ta' Marzu. Dak il-vot huwa garanzija biex intom kollha kemm intom tkunu tistgħu twettqu il-ħolm tagħkom. Kemm huwa importanti speċjalment lil dawk iż-żgħażagħ. Nixtieq inwasslhom dan il-messaġġ li għalqu 16-il sena u 17-il sena. Intom illum għandkom vot f'idejkom grazzi għall-Gvern Laburista. Ejjew ħassarfu dak il-vot. Din mhijiex kwistjoni bejn partit jew ieħor, mhix kwistjoni bejn mexxej jew ieħor, imma din hija kwistjoni bejn il-futur tagħkom. Intom se tkunu qed tiddeterminaw il-futur ta' dan il-pajjiż. Hija għażla fil-verità dwar jekk tixtiequx timxu l quddiem jew le. Hija għażla dwar jekk tixtiequx tilħqu il-ħolm tagħkom jew le. Għalhekk ejjew nhar is-26 ta' Marzu ninaqdu l-kol flimkien id fit ħalli nażlu l-għaqda fuq il-firda.
ejjew kunu flimkien magħna ħalli nażlu l-futur sabiħ għal dan il-pajjiż. Ejjew kunu magħna ħalli nażlu lil Malta flimkien il-futur fidejkom sabiħ. Grazzi ħafna. Proset. Grazzi ħafna, Dr. Abela. Grazzi Zazax li kontu maħna l-lejla. Il-kampanja Together We Are tkompli fuq is-socials u fit-toroq tagħna. Attività politika oħra tkun il-ġimgħa d-dieħla minn Bormla. Infakkarkom sabiex iżommu is-sibt 17 ta' Marzu free għal pre-election party kif ukoll it-3 22 ta' Marzu għar-rally taż-Zazax. Grazzi u l-lejl it-tajjeb. Thank you.